Fl-innu Malti Dunkarm talab għal 5 doni, talab għad-den, talab għal ħniena, għas-saħħa, għall-għaqda u sliem. Fil-5 riflessjoni tiegħi f'dan ir-randan nixtieq li nieqfu niftakru ftit u naħsbu dwar id-don sabiħ ta' sliem jew tal-paċi. Niftakru li qegħdin noqorbu lejn il-ġimgħa kbira u lejt il-kbir tal-mulej. U niftakru wkoll li t-tislima tal-jixxox tija waħda, il-paċi magħkom, sliem għalikom. San George Preka għallem lill-dixxipli tiegħu li jsellmu lil xulxin b'din it-tislima, il-paċi miegħek. U din it-tislima daħlet ukoll fil-vokabularju tagħna l-Maltin, fl-użanzi sbieħ tagħna l-Maltin, il-paċi miegħek. Aħna kultant ngħiduha wkoll meta naħfru lil xulxin b'sens ta' rikonċiljazzjoni għax il-paċi tiġi mhux mill-kliem jew mill-fom, l-ewwel tibda mill-qalb tiegħi. Jiena ma nistax nagħtik il-paċi hija l-għażiż, oħti l-għażiża, jekk jiena m'għandix il-paċi, ħadd ma jagħti milli m'għandux. U l-istedina li s-saċerdot jagħmlilna f'kull qudiesa qabel nitqarbnu hija stedina importanti. Għatu il-paċi lil xulxin. Imma qabel jgħid hekk, ifakkarna f'dak li qalilna Ġesu nagħtikom il-paċi tiegħi. Għax il-paċi, u dina Dunkarm jinsisti fuqha, jibqa' dejjem don tal-mulej. Aħna jekk nistgħu nistaqsu lil nfusna ma forsi m'hemmx għalfejn għandna bżonn il-paċi, għandna bżonn il-paċi fid-dinja biex jinqerdu l-gwerer, għandna bżonn il-paċi bejnietna, għandna bżonn il-paċi fil-familji tagħna u f'qalbna. Jekk l-għaqda hija sabiħa, tanti sabiħa wkoll il-paċi. Jista' jkun hemm l-ikbar sinjur tad-dinja l-aħwa, imma jekk m'għandux il-paċi huwa bniedem ma ngħidx id-disprat, imma żgur fqir. Għax min għandu l-paċi ikun f'liema ċirkostanza jkun jom fl-ikbar għana, fl-ikbar barka li jista' jagħti l-mulej. Illum aħna noqorbu lejn il-festi sbieħ tal-ġimgħa mqazza u nitlu fl-iskola tal-imħabba ta' Ġesu, nitolbu fuq pajjiżna, fuq kull wieħed waħda minna id-don tal-paċi u t-tislima tiegħi. Jiena intemm daw ir-riflessjonijiet ispirati mill-5 doni li Dunkarm talab fuqna u fuq pajjiżna, it-tislima tiegħi tkun dik ta' Ġesu stess. Il-paċi magħkom.